Il-Pulizija resqet il-qorti żewġ persuni akkużati fost oħrajn korruzzjoni, ħasil ta' flus, traffikar uman u falsifikar ta' dokumenti tal-identità. Dan wara rapporti li saru mill-Aġenzija Identità huma ġew akkużati b'5 każi ta' falsifikar li huma ferm il-bot minn 18,000 li kien semma Jason Azzopardi meta il-Pulizija kienet diġà bdiet tinvestiga. Marja Rita Spiteri ta' 32 sena u Bernard Attard ta' 33 sena tresqu l-qorti separatament u nżammu arrestati. Fil-qorti ġie spjegat mill-prosekuzzjoni li l-Pulizija bdiet tinvestiga persuni minn pajjiżi terzi li kisbu dokumenti ta' residenza iffalsifikati u li dan kien wassal għall-arrest ta' 5 individwi. Intqal li daw kollha arrestati labu ir-rwol biex kisbu dokumenti folots. Battart kien responsabbli allegatament milli jiġbor il-flus. Il-qorti ma laqgħetx it-talba għal ħelsin mill-arrest waqt li wkoll ordnat biex iż-żewġ akkużati ikollhom l-assi tagħhom iffriżati. Fil-qorti Spiteri u Attard wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom. Sanittant fi stqarrija l-Aġenzija Identità innotat b'sodisfazzjon li evidenza ippreżentata fil-qorti tikkonferma b'mod definittiv kemm kellha raġun. Intqal li x-xhieda fil-qorti tixħad bl-aktar mod ċar allegazzjonijiet infondati u bla bażi li saru fil-konfront tal-Aġenzija immirati biss biex jagħmlu ħsara u jitfgħu del ikraħ fuq l-integrità tagħha tal-proċessi u l-impjegati tagħha. L-Aġenzija nnotat sodisfazzjon il-passi legali li ttieħdu fil-konfront ta' żewġ persuni u dan wara investigazzjonijiet interni li nbdew f'Settembru tal-2022 dwar irregolatajiet fil-proċessi ta' permessi ta' residenza lil ċittadini Eġizzjani u li għaddew f'idej il-Pulizija. Intqal li b'kollox brabta ma' dan il-każ tresqu żewġ Maltin u 5 barranin. Identità spjegat ukoll kif f'Lulju tas-sena li għaddiet hekk kif bdew isiru akkużi fil-konfront tagħha iċaħdet l-allegazzjonijiet u saħqet li kienet investigazzjoni u rapport tagħha li issa waslu għall-arrest u sentenzi fil-qorti. Identità ittenni li ma tittollera l-ebda forma ta' abbuż jew azzjonijiet li b'xi mod jew ieħor itapnu l-integrità tagħha u tibqa' kommessa li tinvestiga u tieħu kwalunkwe passi neċessarji fil-konfront ta' kwalunkwe suspett li jinħoloq. L-Aġenzija irringrazzjat lill-Pulizija li flimkien mal-uffiċjali tagħha stess kienu strumentali għall-arrest u l-proċeduri legali.